Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' tarka tal-frontliners fil-ħidma tagħhom, għalhekk l-Oppożizzjoni tappella lill-Gvern biex jibża' għal dawn il-ħaddiema għax jekk titlef lill-frontliners mhux faċli ssib oħrajn bħalhom. Hekk iddikjara l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg fil-Parlament matul dibattitu mitlub mill-Oppożizzjoni hekk kif pajjiżna du qed jiffaċċja il-pandemija tal-coronavirus. Namlilkom kuraġġ, ftakru li l-poplu Malti għandu ammirazzjoni kbira lejkom u serħu moħħkom li l-Partit Nazzjonalista ser ikun il-vuċi u t-tarka tagħkom f'dawn is-sfidi kbar illi għaddejjin u li deħlin fihom. Bernard Grieg qal li l-Partit Nazzjonalista qatt ma rid jagħmel ballun politiku minn din is-sitwazzjoni għax dejjem hemmen li s-saħħa tan-nies dejjem għandha tingħata priorità. Kompla li bħala pajjiż għandna x'nirringrazzjaw lil frontliners li baqgħu imorru għax-xogħol minkejja riski għalihom u għal ta' madwarhom. Hawn semma li diversi professjonisti meqjusa bħala frontliners, mhux biss l-infermieri, iżda anke l-pulizija, il-gwardjani lokali, il-postieri, in-nies tan-negozju li jaħdmu fil-banek u għalliema fost oħrajn. Quddiem dawn l-isfidi kompla l-kap tal-Oppożizzjoni, il-Gvern għandu l-obbligu jgħid il-verità lill-poplu għax fil-waqt la qabel is-sajf is-sitwazzjoni bdiet titjib sew appena intervjena l-Prim Ministru morna l-baħar. Is-sagrifiċċju ta' kulħadd ta' il-frott u kulħadd għamel kuraġġ u sab wens f'xulxin. Imbagħad il-Prim Ministru oġbu jieħu rriedni f'idejh u iva tefana l-baħar. Bernard Grieg qal li l-poplu għadu qed jistenna spjegazzjoni mill-Gvern dwar x'wassal għal-virus u l-fatalitajiet fost l-anzjani, iżda fuq kollox li Roberta Bela ma jibqax imexxi bil-politika tax-xejn mhu xejn. Ma tistax timxi bil-politika tax-xejn mhu xejn, Prim Ministru. Fejn tidħol is-saħħa tal-bniedem? U nista' nassigurak li din mhijiex kwistjoni ta' tbissim jew tad-daħq. Il-kap tal-Oppożizzjoni appella lil poplu biex jikkollabora mal-awtoritajiet tas-saħħa għax la darba ninsabu l-kol fl-istess dajsa għandna nifhmu li hu biss flimkien li nistgħu nelbu din il-pandemija. Nappella sabiex il-poplu kollu jikkopera mal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex inkomplu nieħdu ħsieb xulxin. Il-kol qegħdin f'dajsa waħda u flimkien biss nistgħu insalvaw. Fil-waqt li tenna l-appell il-Gvern għal aktar investiment fl-swab test u fis-sistemi tal-contact tracing, Bernard Grieg fakkar ukoll li l-Gvern irid jara li din il-pandemija ma tkomplix tagħmel il-ħsara lil setturi importanti oħrajn bħall-edukazzjoni u l-ekonomija fost oħrajn.